Bħala parti mill-Culinary Arts Program, grupp ta' 30 student tal-ITS taħt is-supervizjoni tal-lecturer Andrew Farrugia ħolqu skulturi billi użaw il-marġerina. Dawn l-iskulturi jinkludu fost oħrajn annimali, karozzi u saħansitra kavallieri u players tal-futbol. F'kumment lil Net News, Andrew Farrugia qal li dan kien it-tieni semestru li fl-ewwel semestru l-istudenti ħolqu strutturi biċ-ċikkulata. Dan li qegħdin taraw warajna huma parti minn proġett li jagħmlu l-istudenti tal-Higher National Diploma tal-Institute of Tourism Studies. Dan kien parti mix-xogħol li ridu jagħmlu fejn ridu jikkrejaw skultura magħmula minn xi ħam. Lan ta' dan il-proġett kien ukoll illi jitgħallmu l-arti in ġenerali minħabba l-fatt illi fix-xogħol tad-dolċerija titħol ħafna xogħol tal-arti. Huwa qal li lan ta' dan il-proġett kien li barra li jitgħallmu jużaw il-materjal li studenti jitgħallmu aktar l-arti in ġenerali li fix-xogħol tad-dolċerija se jiġu bżonna. Fuq kull skultura ħadmu żewġ studenti li kellhom sa massimu ta' 12-il siegħa biex ilestuha.